ma nanna l-name, il-group tal-Amiga Malta User Club, għanna l-Walter Mamo, merba Walter, u l-Andre Kutajjar, Merba Marza. merba. Tamnu daqsxejn introduzzjoni biex nkunu nafu daqsxejn minn intkom. Jina Walter Mamo, għandi 36 sena, għadu il-birgu. U kondi jem dilettant għadaw il-computers ta' zmin is-snin 80. U inti għandi? Andre Kutajjar, administrator fuq l-Amiga Malta User Club. Għandi 37 sena minn l-imsida. Kelli kont dejt fl-Amiga ġifieri bl-Amiga 500 Plus. Mbagħad kont dilettant ukoll tal-magazzins li kienu jħorġu fi żmien l-Amiga. Okej. Ħan saqsikom domanda li ġeneralment anki li nsaqsiha lil innifsi. Għalxiex iffurmajtu il-grupp? Grupp ġie format, bdejt nara ħafna gruppi ta' Facebook u kienu jiktar jiffukaw fuq consoles antiki, tipo ta' 8-bit u hekk ta' consoles jgħinna, u bdejt ngħid impossibbli qed l-Amiga hemm ħafna ħed kbira u Malta qed impossibbli ma jistgħux jaqsek. Li qed tgħid tarak fimtek sew, rajt in-nuqqas ta' grupp tal-Amiga u Malta u speċi isek għat nħu l-opportunità li jsir il-grupp jon kella tant kemm xtaqt li jkun hemm grupp li formajtu int. Ekku, ekku, u int Andre, għandi mistoqsija żgħira għalik. Kif tħaltu mbagħad fiha l-istorja? Tħalta ovvjament, Walter illi nafu naqra u kien jaf li nħobb ħafna l-lok tal-Amiga u hekk u kontattu li kelli Amiga wkoll. Mbagħad kien daħħalni f'dal grupp u peress li għandi d-delizzju kol ta' retro gaming, ovvjament, nejn fil-grupp fuq il-viza fi Amiga. Tajjeb. Domanda oħra, kemm tagħmlu ħin f'dal, kemm taħlu ħin? Mistoqsija tajba għax. Jina kważi dak għaw kif ħafna forsi jafu. Jina kollu nipposti għaw għek, njoħdu ħafna ħin ġviri. Nprofa nfittex latest information ġviri. U għistatix ċar sintu kol ħattiħor. Mille għeddim għara. Jina kollu nipposti għavira. Għagun ħattu għver għis. Ġviri. Jina kollu għem jutu video fuq l-Amiga mill-ur tara li jgħu jkun posti għal. Infatti, infatti, jekk qed jiġri, dal-aħħar qed ninnota li laqqas ċans ġifieri li jkollu ftit views li ġa jkun qiegħed fil-grupp. Naġġorna li jkun. Hemm domanda li nixtieq insaqsikom. Għaliex għamiltuh magħluq il-grupp? Hemm xi ħaġa partikolari jew kellha biex inti jekk jingħad xi ħaġa forsi ma jkunx daqshekk fil-pubbliku? Ekku għax għabidu anke il-grupp l-istess ukoll tiftakar. Ekku, dikin, nitkellem ħafna. Kien jitlu anka ħabba reklama, bidu kien buy and sell group u kien jitlu eżempju reklama ta' affarijiet oħra m'għandhomx jaqsmu mhux Amiga related. Ġifieri jaqblu, jitfgħu post. U ma jkunx ġi jaqsiku jafu għandi tħol jien private message. Jew kellha jkunu spammers. Eżatt, mhux li normali jkunu. Għandhom ħafna automatically ta' data. Ta' fala qed insaqsilkom did-domanda x'kien hemm min saqsija fil-grupp tiegħi. U ritt inkun naf hekk kienx għall-istess raġuni u anki għall-pubbliku jkunu jafu għaliex qed ikun hemm ċertu grupp li jkunu magħluqin ukoll. Mela, naqbżu għad-domanda li jmiss. Taħsbu li tikkrew grupp ieħor il quddiem? Reċentament ftaħna bħal iżutejt ta' sensi għax naf li hawn Malta meta semmi Amiga wkoll bidew Sensible World of Soccer. Ma skom ġenerali. Għadkom għabdejtux t-reklamaw. Ġenerali, forse ma jafux ta' section Sensible. Sensible Soccer hija ovvjament loba tal-futbol li fiż-żmien kienet saħħitaj sa' fil-fatallum. Nerna biex nifhem. I loba antika ma jisal fil-fa ta' żmiena. Li ħafna matin kienu jilabuha u kienet toġobhom u min jaf minn kemm saru tournament. Imma rajt li vera li qegħdin tgħidu għandkom grupp ieħor, però issa ma tantx qed tirreklamaw hemm xi raġuni għaliex jew għax għadha l-bidu. Għadha m'għandix ħafna xi xahar. Plus li
irrid tkun personali toħoġbu sensibil. Mhux bħal ġenerali tal-amigi, hija ġenerali, hija xi ħaġa li jew tkun joġbok, jew kellek l-amiga u nostalġikament bound mal-amiga, jew inkella dilett, għadek sa dilettanza llum, jiġri mal-amiga jisu iktar open-ended group, mhuwiex bħal sensibil, close. Iktar speċifiku. Iktar speċifiku, iktar granular, sensibil. Naqbes għalik Walter, min għalmek issewwi l-amiga u għal xiex tagħmilha? Mela, bdejt nsegwi ġejt kuprajt l-amiga propja beda x'kellej 1200 u nsemmi għadi. Kontajtu iftakar ngħid innaj u għadi dispjaċini sal-lum. U mbagħad ġibta l-amiga slura u nsewwi wkoll. Għax għallas kont nisew anke computers, laptops u qed dan tagħti speċi dak biex infatti speċi. U tal-lim tru Facebook groups, ġifiri, YouTube tutorials, dem anka forums, nitfa ħafna tipo għami bej, ġin semjon. Issa qed narak li qed biħħu koll amigas, meta dbiħħhom, ma tħoss dik ix-xi ħaġa isa titlaq. Ejja, vera. Nkun għalbatthom qalbi, ġiri ekku, vera kon marbutin ħafna speċi dak hawn, din ngħid tara. Li anka kon nassoċjom. Dika waħda għaliex ma' raġunijiet għaliex jiena wkoll ma tantx imbihom. Fuq dal-punt tistem importanti, dejjem nisemmi wkoll insosni anka ma' dak jilkum. Tipprova dawn il-sistilhom għall-emulation in-nies. Sewwa, u mbagħad mhux speċi mhux qiegħed biex imbih. Anka kif semmejt fil-grupp mhux bajan se biex forsi jgħidu l-artibih, tifhem. L-idea tal-grupp mhix qiegħda l-bejħ, qiegħda iktar għall-community. Community Maltija. Ovvjament kien hemm bagħad. Jiena mhux qed ngħid għax ibih jew da, anzi, qed nipprova nfihem min-nies li qegħdin jarawna illi mhux għal-beħ, mhux għax qed inbiħħu l-affarijiet, pjuttost daw l-affarijiet li qegħdin jinbiegħu għax hemm request għaliha u speċi jekk ma jkunemx nies bħal Walter. Kiku mawx jek mawx amigas. U biex iġib l-amiga minn barra, għandek ċertu posta u insurance, ġifiri tiġi kola, tixtri minn barra komparat. Infatti, manka membri barranin dak apposta. Dik hija parti mill-mistoqsija li ġej kon ġej għaliha u anteċipaj ta' daqsxej. Għax jgħidu lek qed jarawh expensive għoli. Però nixtieq li tispjegalhom daqsxej kemm hemm xogħol warajhom, x'tip ta' xogħol hemm briefly ta'. Li huma min qed jarana jirrealizza t-tip ta' prodott li ħajoħroġ. Jien nipprova nġibhom factory state kemm jista' jkun. U jieħdu x-xogħol, jiġifieri, ġi anke over 5 months. Anka once il-parts jiġu għandi already nittestjhom ġej ma jaqblux, jkollna ġa nibatthom barra. Ħafna fajt minn daw. Retrobriting u ekta case u għaxkun Minn kun jinteressa, biex jindem nsaqsi, anka dak li kun għajixti ek nimxi maħħom, nifemu għabel u dak għaw, jihdu zmin. Muxek, ħafna zmin. Tajjeb. Mela, għandkom xie event ġej. Il-Vintage Computer Club. Nixtieq li tispjega għandna daqsxejn set organizzaw biex anke l-pubbliku ikun iktar organizzat jew iktar informat biex x'sa jsib. Nġibu bħala dak għaw il-pubbliku ħardwera posta biex dak ikun jeġi esperjenza il-memorja tiegħu. Jew l-event jismu Amiga Flashback Re-Experience di Amiga Flashback Days, jiġri kif mill-isem ukoll it's Isu reviving nostalgia, reviving the nostalgia factor ta' żmien in-90s u żmien l-amigas meta kienu famużi għaw Malta. Ovvjament. Kull house, kull dak. Eżatt, kell amiga u hekk l-iskop għaw il-pjanu li fil-Vintage Computer Club Malta jiġu armati ħafna amigas b'affarijiet li kienu l-amigas jużaw ma' dak iż-żmien, jiġifieri l-op, Coding, muzika, demo scene. U hemm xi fees minn għalija li xi entrance fee ma dik biex tikkaverja l-ispejjeż li ħadhom. Eżatt, il-fija ta' €2.
li kavelja petejt l-affarijiet u. Onnieso kolli jistgħu jilabu xi logħba li jkun hemm ovvjament jiddependi skont, jiġifieri li ħanam logħba jekk ikun hemm ħafna nies. Jekk tilab logħba jien naf jekk ħadd tilab sensibil kull ma tista' tilab logħba waħda. Jiex tagħti ċans il-ħadd ieħor jekk nies l-oħra. Jekk forsi xi arcade game, forsi eli for tomb mhux titqaddej ċit. Nixtieq insemmi wkoll punti oħra li jgħidu wkoll mhux hardware anke emulation, għax anke dak ikun ġej saqsin isma' hawn xi ħaġa alternattiva moderna. Anke ma jieħdu spazju għax taf inti daw jieħdu aħna spazju, emulation jistgħu jiġu jaraw u jikkumparaw anke jiġu biex jixtru ewwel. Anke hemm anke affarijiet ta' qalbieħ ukoll interessalhom. Ġi anki tal-Amiga, jkun hemm affarijiet tal-Amiga. Tal-Amiga, maġġoranza tal-Amiga. Ma relatata, affarijiet moderni relatati mal-Amiga, mhux jiġifieri bħal retropaj u hekk. Imma ovvjament affarijiet relatati mal-Amiga. Ħinijiet u data? L-10 ta' Novembru. Bil-10 quddiem. Sa tajb bil-. Sa tajb bil-. Sa kemm il-xemx. Uħorġu vampir. Nitt insaqsikom ukoll, hemm xi pjanijiet għal events oħra l quddiem. Ija, biex nfakkar li. Rrid inkompli, jew ħadd araw di kif ħadd mur u mbagħad accordingly timxu. Efem, kellna feedback għaw għafna minn previous event li kien ta' Sensible Soccer Tournament, event ix kamura tajb u bekk bil-nisa. Ħajjarna għal xi ħaġa hekk. Fl-istess ħin ukoll minn poll li kienet saret fuq il-grupp kien hemm rajna feedback ta' nies u t-top kienet din li ħa nagħmlu tal-flashback ta' Amiga. Imma wkoll second li kien hemm il-tournament xorta li jgħidu ħalta sensi. In-nies jiġifieri kellhom. In the future, naħseb bajna u next year, 2019, there will be another sensitive soccer tournament. Fatt anke saqsewni qed jista' jsir tournament dak u ma. Il-flashback hija naqra possi dax ovvjament. Computers, ovvjament għandu spazju limitatu poi dopo. Eżatt. Jekk jien bħala Vintage Computer Club nofrilkom spazju li darba fix-xahar tibdew tintaqgħu. Tużaw għadi jew ġast tibdew mbagħad twaffruha. Tieħu għati napprofitta bih. Trid tara feedback ta' nies, ovvjament. Hemm mod tiltaqa' ta' kif aħna bħala bedel min, l-ewwel tibda l-forum u mbagħad tibda tislepja, ġifieri ovvjament. Sabiħ li jkollek regular meetings, imma ovvjament isu kultant. Da' din nitkellmu dar isu darba fix-xahar. Eżatt, eżatt. Jekk ħadd tagħmilha darba fil-ġimgħa, ovvja tkun taf l-interess. Ġifieri kieku tieħdu għal feedback ta' nies, dejjem skont il-feedback li jkun hemm minn. Jien inkoraġġjaw bil-fatt anke fil-grupp tagħna nipostja għal Vintage Club anke jgħinuna tipo ħabar ċertu li pers li ma pers li ma laħħax għal il-familja ta' fil-inti dak li jkun. Mhux nistax nagħmel kollox xi. U titħajjar tagħmel repers tal-amigas YouTube. Kieku noffrilek illi ta' minnamlu video ta' repairs biex inti n-nis anki kunu taraw għax qed jiġi. Għax jiema ntihom xtor, da jara Amiga 500 jew 1200 350 euros. Jien jien bi 350 euros. Imma ma tafx xem under the hood. Issa jekk jiena jekk il-Vintage Computer Club jtik ċans li tara li tħodha l-video u jaraw forsi jgħidu alright, mela dan ħafna xogħol, kollox manwali. Tidu taddu xi messaġġ lill-pubbliku li forsi għal xiex għandhom jiffollowjawkom jew anything li tixtiequ tgħidu lill-pubbliku. Jena xie ringrazzja anka ħafna membri li għedin jiġġojnja nasa l-axħar u għedin ħajru anka ħati ħati il-kelma tiġġi ta' menti u tiġġojnja ħafna l-axħar u għedin anka jippostja u kol notajt ħafna feedback u response l-axħar speċi mux
nemi post. DM, ezzet. Għafna nġodda li daħlu għek jiposti għawan ka review tal-opu ma stess, ġifiri. Emulation għan ka tijenu xulxin, jek xaħat ma jistax jiprova jgħamil namik. Għandkom xie 700 membru għek ma seri zbal bħal-essa. Vela ma peċi evolva u. Le, kibbel. Di ħagġa li. Em laqda li anka jgħamil li jgħinu. U anki jina dak u lejn tiegħi għaw ħafna gruppi illi għandhom gruppi oħra. U għandna jħassra post. U kieku kull wieħed mill-grupp jagħmel xi ħaġa. Mhux hekk wieħed jgħin il-ieħor. Wieħed jgħin il-ieħor u l-gruppi jibbenefikawhom mill-membri ta' bejnietom. Aħna dejjem ringrazzjaw il-Vintage Computer Malta għall-opportunità li tina tal-post fejn nistgħu nittaqgħu. Apparti li għandna l-Facebook group ovvjament trid premises fiżika, jiġifieri dawk huma l-post il-Vintage Computer Club Malta li nsab ħattart ġa triq il-fikus, jiġifieri ringrazzjawhom li tuna l-opportunità nittaqgħu. Grazzi ħafna tal-li ġejtu u tal-li ħattajtu ftit ħimmana. Mela, qabel ma nħallikom nfakkarkom biex tinkitbu fil-YouTube channel tagħna. Grazzi lil min segwina u il-weekend it-tajjeb lilkom u l-familja kollha tagħkom.